Tribuna antika ta' qabel żmien il-Kungress Ewkaristiku tal-1913 ilha nieqsam il-festa Corpus Christi u l-Qalb ta' Ġesu f'Ħalluqa għal ftit aktar minn 30 sena. Bis-saħħa ta' ritratti antiki li tellaw fuq siti soċjali online, il-poplu lu iwettaq ix-xewqa ta' bosta li din tiġi rranġata u armata mill-ġdid f'misraħ il-Knisja għal dawn il-festi solenni tal-ġisem u d-dem ta' Kristu 60 jum fuq l-Għid il-Kbir. Din it-tribuna eleganti nħadmet fuq disin tal-perit Andrea Vassallo u magħha jikkumplementaw setta anġli tal-istatwarju Karlo Darmanin. Iltqajna mal-kanonku Michael Zammit, kappellan tal-parroċċja ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa li tagħna aktar tarif dwar ix-xogħol. U għalilna kif George Mifsud ħaħsib ix-xogħol ta' tisħiħ u rrestaw tal-injam u l-ħadid biex imbagħad Andrew Mikallef u Clayton Dewono volontarjament żebgħu tribuna mill-ġdid. Grupp ta' ħajjet tal-Knisja ħadu ħsieb il-ħijat tal-Povaljun tad-Damask għall-arkati ta' tribuna biex imbagħad inaqdu magħhom ta' volontiera tal-parroċċa li temmew l-aħħar ritokki fuqha. Illum qed naraw dan ir-riżultat li kollu sar biex tingħata l-aqwa ġieħ lil Ġesu Ewkaristija f'din il-festa ta' Corpus. Ir-restawr ġie inawgurat tisib fil-għaxija waqt il-Qudiesa Solenni ta' Corpus li ma' festa l-Ħalluqin ħejjew għaliha b'adorazzjonijiet quddiem Ġesu sagramentat tul din il-ġimgħa. Bosta jkunu tfal li bħal ħadd jakkumpanjaw lil Ġesu sagramentat fit-toroq tal-irħula bit-tfigħ ta' fjuri u rextar ta' talb wara li jkunu rċivew l-ewwel tqarbina ftit jiem qabel bħalma jsir f'dan ir-raħal. L-ewwel issir Qudiesa Solenni mbagħad issir il-purċissjoni u l-barka minn flok nitlu l-Knisja ninġabru taħt it-tribuna kulħadd fil-pjazza fejn imbagħad tingħata l-barka sagramentali hemmhekk. Matul din il-ġimgħa f'Ħalluqa jsiru l-Kwaranturi Solenni biex imbagħad terġa' toħroġ il-purċissjoni b'Ġesu sagramentat nhar il-ġimgħa fl-okkażjoni tal-Festa tal-Qalb ta' Ġesu li fiha terġa' tingħata l-barka sagramentali mill-istess tribuna. Il-kappellan Zammit temm jisaq fuq l-importanza tal-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu għall-insara. Hija l-unika purċissjonijiet li fiha joħroġ is-sagrament, jiġifieri Ġesu veru, Ġesu ħaj, il-ġisem ta' Kristu li jimxi fuq it-toroq tagħna. U għalhekk inħeġġeġ l-insara madwar Malta u Għawdex li kulħadd jiċċelebra din il-festa ta' Corpus sabiex jipparteċipaw fl-attivitajiet marbutin ma' din il-festa li x'fiha verament inkun qed naduraw lil Ġesu li huwa ħaj preżenti fl-Ewkaristija.